Wara li aktar kmieni ħabbar il-proposti ta' gvern ġdid tal-qasam tal-anzjani, it-tnejn filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat, akkumpanjat minn Martu Michel żar id-dar tal-anzjani Xarella f'Taslima, dar li toffri lill-anzjani residenti fiha ambjent li fih jistgħu jitħaltu jqattaw ħin flimkien, kif ukoll kura 24 siegħa kuljum minn infermiera u carers imħarġa. Joseph Muscat u Martu Michel iltaqgħu mal-anzjani f'din id-dar. Qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed jagħti inċentivi biex kemm jista' jkun l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità. Fl-istess ħin iżda l-infrastruttura ta' djar tal-anzjani se tibqa' neċessità. Bi gvern ġdid iħares lejn aktar forum ta' public-private partnerships ħalli jkun qed jissodisfa l-bżonnijiet tal-popolazzjoni anzjana. Qal li għad-djar tal-anzjani kemm dawk pubbliċi kif ukoll dawk privati u tal-Knisja tiġi introdotta liġi komprensiva li tiġbor ir-regolamenti eżistenti, tkompli fuqhom u tassigura l-standards. Vinti hawnhekk qegħdin naraw numru ta' persuni li verament qegħdin għal qalbhom u rridu naraw iżda li jkun hemm din il-liġi li tipproteġi kemm lill-anzjani kif ukoll tagħti qafas aktar ta' żgur lil dawk il-persuni li jinvestu f'dan il-qasam kif ukoll lil dawk li jaħdmu f'dan il-qasam speċjalment lill-carers. Bi gvern ġdid kemm fid-djar u anke fid-day centers, l-anzjani jkollhom aktar sehem fit-tmexxija u fil-mod ta' kif isiru l-affarijiet. Ħankun qegħdin nintroduċu fid-djar tal-anzjani qafas li jiffaċilita twaqqif ta' bordijiet, kummitat ta' residenti kif isir f'ħafna pajjiżi oħra fejn ir-residenti jkollhom kummitat li jkun hemm jista' jsir liaison mal-tmexxija tad-dar tal-anzjani għax nemmnu li r-residenti li huma wkoll klijenti fuq kollox għandhom bżonn u għandhom dritt ta' interface diretta ma' min ikun qiegħed jmexxi id-djar ħalli dejjem jiġi improvjat is-servizz. Id-dar tal-anzjani Xarella f'Taslima tilqa' fiha madwar 45 anzjan u ilha topera aktar minn 14-il sena.